Kull pass li jmiss fis-servizz fih dan il-komunità tiegħek. L-Istitut tal-Formazzjoni Pastorali qed jistednuk tissieħeb f'diversi taħriġ li qed joffru, maħsuba li jkomplu jiffurmaw insara impenjati. Sew jekk l-involviment tiegħek isir fih dan parroċċa f'komunità lajkali, jew forsi int professjonist u tixtieq tifforma ruħek f'dak li għandu x'jaqsam mal-kura pastorali. Mal-PFI għandek l-opportunità li tapprofondixxi il-ħiliet tiegħek. Il-metodi tat-taħriġ huma diversi, kompletament wiċċ in wiċċ, online jew possibilità ta' taħlita bejn it-tnejn, blan li jakkomodaw ir-realtajiet tiegħek. L-iskema Get Formed hija opportunità ta' sussidju sa 70% tal-miżati. Issieħeb illum l-esperjenza li mhijiex biss taħriġ, iżda esperjenza li biha tikber b'mod holistiku fis-servizz tiegħek lejn l-oħrajn. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. F'isem Ġesu nagħtikom il-għodwa u l-ġurnata tajba, kemm ħaġa sabiħa li dal-għodu qed nibdew il-ġurnata tagħna billi nkunu fil-preżenza ta' Alla u nagħtuh spazju lil Alla fil-qalb tagħna ħalli jkunu li jdawlilna l-ħajja tagħna. Nirringrazzjaw lil Alla li qed joffrilna l darb'oħra lill-Ibnu Ġesu f'din il-Qudiesa. Nitolbuh jgħinna ħanejxu ħajja tajba, ħajja qaddisa. U nitolbuh maħfra tan-nuqqasijiet tagħna. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaffridna d-nubitna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, għamel li norbtu dejjem ir-rida tagħna ma' tiegħek u naqdu s-seta tiegħek b'qalb safja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Ittra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Eżis, issa m'hemm l-ebda kundanna għal dawk li jgħixu fil-għaqda ma' Kristu Ġesu, għax il-liġi tal-Ispirtu li jagħti l-ħajja fi Kristu Ġesu ħelsitni mill-liġi tad-dnub u tal-mewt. Għax dak li ma felħitx tagħmel il-liġi għax kienet bla saħħa minħabba l-ġisem, għamlu Alla meta bat lill-Ibnu stess f'sura ta' ġisem tad-dnub bħala vittma għad-dnub. B'hekk ikkundanna d-dnub fil-ġisem biex dak li b'ġustizzja titlob il-liġi iseħħ fina li ngħixu imma skont l-Ispirtu u mhux skont il-ġisem. Dawk li jgħixu skont il-ġisem ħsiebhom fi ħwejjeġ tal-ġisem. Dawk li jgħixu skont l-Ispirtu ħsiebhom fil-ħwejjeġ tal-Ispirtu. Ix-xewqat tal-ġisem iwasslu għal mewt, ix-xewqat tal-Ispirtu
iwasslu għal ħajja u sliem. Għalhekk, ix-xewqat tal-ġisem huma edewwa ta' Alla, ma joqogħdux għal-liġi ta' Alla u anqas jistgħu joqogħdu. Dawk li jgħixu skont il-ġisem ma jistgħux jogħġbu lil Alla. Issa intom ma intomx taħt il-ħakma tal-ġisem, imma tal-Ispirtu. La darba hemm l-Ispirtu ta' Alla jammar fikom. Jekk xi ħadd m'għandux fih l-Ispirtu ta' Kristu, dan mhuwiex tiegħu. Jekk Kristu jammar fikom, għalkemm il-ġisem hu mejjed minħabba fid-dnub, imma l-Ispirtu hu ħajjitkom minħabba l-ġustizzja. Jekk l-Ispirtu ta' dak li qajjem lil Ġesu mill-imwiet jammar fikom, Alla stess li qajjem lil Kristu mill-imwiet, iqajjem għal ħajja wkoll il-ġisem mejjed tagħkom bis-saħħa tal-Ispirtu li jammar fikom. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lil Alla. Salm risponsorjali, aħna nfittxu l-wiċċek mulej, flimkien, aħna nfittxu l-wiċċek mulej. Tal-mulej il-art u kull ma fija, id-dinja u kull ma jgħix fija, għax hu fuq l-ibħra waqqafa u fuq ix-xmajjar fis-sod qiegħda, flimkien, aħna nfittxu l-wiċċek mulej. Min jista' jitla fuq l-għolja tal-mulej, min joqgħod fil-post qaddis tiegħu, min għandu jdejh indaf u qalbu safja, min ma jagħtux ruħu għal fruwa, flimkien, aħna nfittxu l-wiċċek mulej. Dan ikollu il-barka minant il-mulej u l-ħlas li ħaqqu minn Alla is-Salvatur tiegħu. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxuh, li jfittxu l-wiċċek Alla ta' Ġakob, flimkien, aħna nfittxu l-wiċċek mulej. Jien ma nitaxxaqx bil-mewt tal-midneb, imma bir-reġa' lura tiegħu minn triqtu biex jgħix. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien ġew xi wħud għand Ġesu qalulu b'dawk il-Galilin li Pilatu kien ħalla d-demmhom mad-demm tal-vittmi tas-sagrifiċċji tagħhom. U Ġesu qabad u qalilhom: taħsbu intkom li dawn il-Galilin kienu iżjed mitinbin mill-Galilej l-oħra biex soffrew dan kollu? Le ngħidilkom. Imma jekk ma tindmux, intkom ukoll tintilfu bħalhom. Jew dawk it-18 ruħ li fuqhom waqa' it-torri ta' Silwam u qatilhom. Taħsbu intkom li kienu iżjed ħatja mid-nies l-oħra ta' Ġerusalemm? Le ngħidilkom. Imma jekk ma tindmux, il-koll tintilfu xorta waħda. U qalilhom Ġesu din il-parabola. Wieħed kellu siġra tat-tin imħawla falqa, ma rifittex frott fiha u ma sabx. Għalhekk qal lil dak li kien qed jaħdimlu l-għalqa: ara, ili 3 snin niġi nfittex il-frott f'din is-siġra tat-tin u qatt ma sibtilha. Mela aqlaħħa għax għalfejn se tibqa' tkit l-art. Iżda dak wieġbu: inti ħalliha Sinjur għal din is-sena sa ma nisqilha madwarha u nagħtiha d-demel. Id-dieħla għandha mnejn tagħmel il-frott, jekk le aqlaħħa. Din li għadna kemm qrajna hija l-kelma tal-mulej Ġesu. It-tifħir lilek Kristu. Aħna kif tafu, il-ħajja tagħna hija magħmula minn dan il-ġisem li aħna tant neħdu ħsiebu. Kif tafu, tant nindukraw il-ġisem tagħna u nippreżentaw ruħna notfa, nfuħu, sbieħ, kemm ħaġa sabiħa li nibżgħu għalina nfusna u nagħmlu preżentazzjoni tagħna tajba x'irdu nidhru quddiem in-nies. Però aħna tinsewx li aħna wkoll għandna l-Ispirtu tagħna. Għandna l-Ispirtu ta' Alla li qiegħed fina, li qiegħed fil-ħajja tagħna. U għalhekk is-sabiħ tagħna meta aħna rċevejna l-magħmudija għax dan l-Ispirtu ssaħħaħ fina, komplej saħħaħnieh bil-griżma u nkomplu saħħuh b'kull mument li fih bħalma qed nagħmlu issa. Nisimgħu l-kelma tal-Alla, nirċievu l-Ewkaristija, kull meta ġifieri nħallu lil Alla jidħol fil-ħajja tagħna.
U allura qed insaħħu dan l-ispirtu iktar u iktar għax aħna kontinwament hemm tensjoni bejn dan il-ġisem bil-passjonijiet tiegħu, bix-xewqat tiegħu u l-ispirtu li jfittex li jgħinna fit-tajjeb. U din il-ġlieda bejn l-ispirtu u l-ġisem, San Pawl tant il-ħin kollu jitkellem fuqha bħalma smajna anki llum fl-ewwel qari. U tantu hekk li Ġesu niftakru meta fil-ġnien tal-Ġetsemani kien stqar l-ispirtu jrid imma l-ġisem dajjef. U aħna kontinwament inħossu għadin propju nkunu rridu nagħmlu t-tajjeb kif jgħid San Pawl. Imma jiena x'xina nagħmlu l-ħażin għax il-ġisem huwa qawwi u għalhekk irridu nsaħħu wkoll l-ispirtu il għaliex dal-ispirtu rid jgħinna biex jgħeleb dak kollu li l-ġisem itaqqalna fih, pereżempju l-mibeda, l-ejra. Dak kollu li verament anki joħroġ mill-ġisem tagħna u mill-passjonijiet tiegħu. Kif tindunaw aħna l-ġisem faċli pereżempju jirrabja u jitlef lilu nnifsu. Irid ikun l-ispirtu li jgħinna nsibu l-paċenzja tagħna, is-sabar tagħna, l-maħfra tagħna u hija din l-esperjenza tal-ħajja tagħna li nħallu lil Alla imexxina fit-tajjeb. Din hija grazzja kbira meta aħna nfittxuh, meta aħna nħalluh jgħinna. U għalhekk kif insibu fil-Vanġelu, Alla għandu paċenzja kbira ħafna magħna. Jipprova jieħu ħsiebna bħalma ħasieb dik is-siġra tat-tin. Jipprova jtina ħafna għajnuna biex aħna nħallu l-ispirtu jgħinna fil-ħajja tagħna u ma nħallux il-ġisem ifixkinna. Però naturalment kif qed ngħidu ħafna drabi l-ispirtu tagħna jkun irid imma l-ġisem huwa dajjef. U għalhekk jieħu ħafna paċenzja. Il-Papa Franġisku kellu dik il-kelma sabiħa qal Alla ma jejjaqat jaħfridna u aħna li ngħajjew nitolbuh maħfra u vera. Kemm ħafna drabi jiġrilna li aħna verament isnaqtaw qalbna anke fil-ħażen tagħna. U ngħid għax ma jinnexxelix għax m'iniex tajjeb. Meta nsemmu pereżempju li aħna rridu nkunu sara tajbin, anzi qaddisin rridu nkunu. U naħsbu li dik mhix tagħna. Il-qdusija mhix tagħna, le tagħna l-qdusija għax Alla xtaq l-imħabba tiegħu lil kulħadd u lil kulħadd xtaq li jtih il-fakultà li jasal għal din il-qdusija biex ikun bħal Alla. Għax Alla stess qal jiena qaddis u nixtieq li tkunu qaddisin bħali. U din hija l-grazzja u għalhekk kif qal qabel ukoll Ġesu fil-Vanġelu ta' dawk iż-żewġ aħbarijiet li kien hemm ta' dawk in-nies li mietu li nqatlu u li mietu bit-torri. Però kemm hu grazzja kbira meta jiena ma noqgħodx fuq innifsi, imma dejjem naħdem biex intejjeb il-kwalità tal-ħajja tiegħi biex inkun iktar ta' Alla fil-ħajja tiegħi. Ma nistax noqgħod inserraħ moħħi fuq il-ftit tajjeb li nkun qed nagħmel, imma dejjem nixtieq nikber fit-tajjeb. Dejjem nixtieq nikber f'dak li hu ta' Alla fil-ħajja tiegħi. Din kienet ix-xewqa tal-qaddisin ta' dawk li waslu biex igawdu lil Alla u li l-Knisja taċċetta li dawn huma eżempju modelli għal ħajja tagħna għax kienu nies li ma qataw qalbhom qatt milli jagħmlu t-tajjeb u jfittxu t-tajjeb sal-aħħar ta' ħajjithom. Kemm grazzja kbira jew ħbieb hekk din il-ħaġa li qegħdina l-quddiesa proprju tgħinna biex verament narfu x'inhu importanti fil-ħajja tagħna jien. Qed nagħti każ tal-ispirtu tiegħi fil-ħajja tiegħi, qed ngħinu l-ispirtu tiegħi ħalli nkun kapaċi nikkontrolla u mmexxi fit-tajjeb il-ġisem tiegħi ħajjagħmel ukoll opri tajba. Ninsabu fil-preżenza ta' Alla, dan Alla li jħobbna li jixtieqilna l-ġid, ejjew induru lejh u nitolbuh jilqa' dawn it-talbijiet tagħna. Nitolbuh mulej għall-qdusija tiegħu il-Papa, l-Arċisqof tagħna. Għatihom il-grazzja mulej tal-erf tiegħek, tad-don tiegħek, ħalli jarfu jmexxuna fit-triq it-tajba li twassalna għandek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-mexxija tal-pajjiżi biex ikollhom spiritu ġenwin ta' għaqda tal-fittxu l-paċi fil-ħajja tal-bledmin, ħalli ma jħallux il-bledmin iktar ibatu. Għatihom li grazzja mulej li jsibu soluzzjonijiet ta' paċi. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-familji tagħna. Għatina l-grazzja li jkun hemm ir-rispett bejnietna, ħalli jekk fid-djar tagħna jkun jixraq il-preżenza tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li dal-għodu għamu muġuwa, morda, inkwitati. Jieqaf magħhom mulej u għatihom l-għajnuna li għandhom bżonn u l-paċi f'qalbhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal kull wieħed waħda minna. Ejna ħalli nsaħħu l-ispirtu tiegħek fina,
ħalli hekk verament nikbru fit-tajjeb quddiemek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għall-eżiż mejtin tagħna. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. jistrieħu fis-sliem. Amen. Nitolbu l-Madonna tieħu ħsiebna u tħarisna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nitolbu biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina mulej li permezz tad-doni qaddisa tiegħek naqduk bi spiritu ħieles u li bil-grazzja tiegħek nitnatfu u nissaffew bis-saħħa ta' din il-qudiesa li fiha qegħdin nieħdu sehem dalgħodu bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom, U miegħek ukoll nerfaw lubna l fuq, nerfawhom lejn il-mulej. nisuħħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullu mkien irroddulek ħajr bi Kristu ibnek. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mew tiegħu, b'fida ħajja nistqarru l-qawmin tiegħu, b'tama sħiħa nistennewh jiġi fil-glorja. Għalhekk flimkien mal-anġli u mal-qaddisin, aħna wkoll flimkien magħhom nixtiequ bil-qalb intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewit u l-art mlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewit, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola ta' smewit. Qaddis tas-sewint mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-raj ħebati ħal-ħobs radlek il-ħajr qasam ta' li d-disċipli tiegħu u qal: ħudu kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li kilaħa l-kalċi, reġarat il-ħajr ta' li d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxeret għalikom u għall-bledmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan li għandna fostna huwa Ġesu li bentalla li bimħabba qed joffri lilu nnifsu f'din l-Ewkaristija mqazza. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan fl-ifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, noffrulek mulej l-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu
li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, għaqada fl-imħabba fl-imkien mal-Papa il-jun, mal-Arċisqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe, mal-Isqof Anton, mal-isfijiet, mas-saċerdoti, mal-reliġjużi, mal-persuni konsagrati, mal-miżżewġin u mal-imamdin kollha. Ftakar fil-familji tagħna. Ftakar fil-morda u l-anzjani tal-familji tagħna. Ftakar fil-mejtin tal-familji tagħna. U fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawla tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-kodi tolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Alla Marija, mal-arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Xi grazzi għandna li Ġesu għenna nifmu li għandna missier li jħobbna li jieħu ħsiebna. U għallimna t-talba tal-missierna biex impoġġu din il-fiduċja tagħna fih. Ejjew nitolbu din it-talba li għallimna Ġesu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubitna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tibu u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim natikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li intrid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nofru lil xulxin il-paċi tagħna. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek ifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtijieti kollha minn kull ħażen. Żomni dejjem fidili l-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt ninferet minnek. Dan hu Ġesu li għax iħobbna qed joffri lu nnifsu f'din l-Ewkaristija mqazza. Ħinjien aħna li ġejna mistiedna biex nirċevuh ġewwa fina. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti
u f'mowti jiena nemmen fik, nitma fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Għamel mulej li bis-sem tal-li nieħdu fis-sagramenti mqazza nimxu l-qoddim fit-triq it-tajba, hekk li niqdew sewwa bil-ġid tal-art u nikbru fil-erf bil-ġid tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom, U miegħek ukoll. berikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Nbierku lil-mulej Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Bħalissa l-Arċidjoċesi ta' Malta qed tieħu l-ordnijiet għal bejgħ tad-djarju l-ġdid tagħha għas-sena 2026. Id-djarju li hu bil-Malti jinkludi l-iskrittura tal-jum, riflessjonijiet u kuntatt tal-parroċċi flimkien ma' tarif utli ieħor. Miegħu qed jinbigħ ukoll notebook b'silta mill-Bibja u paġni vojta fuq ġewwa. Biex tordna l-kopja tiegħek żur knisja.mt/djarju jew ċempel 2590 6208. Grazzi tal-li naqadtu magħna l dan il-mument ta' talb. Nawgurawlkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Kull pass li jmiss fis-servizz fih dan il-komunità tiegħek. L-Istitut tal-Formazzjoni Pastorali qed jistednuk tissieħeb f'diversi taħriġ li qed joffru, maħsuba li jkomplu jiffurmaw insara impenjati. Sew jekk l-involviment tiegħek isirx fih dan parroċċa f'komunità lajkali, jew forsi int professjonist u tixtieq tifforma ruħek f'dak li għandu x'jaqsam mal-kura pastorali. Mal-PFI għandek l-opportunità li tapprofondixxi il-ħiliet tiegħek. Il-metodi ta' taħriġ huma diversi, kompletament wiċċ in wiċċ, online jew possibilità ta' taħlita bejn it-tnejn, blan li jakkomodaw ir-realtajiet tiegħek. L-iskema Get Formed hija opportunità ta' sussidju sa 70% tal-miżati. Issieħeb illum l-esperjenza li mhijiex biss taħriġ, iżda esperjenza li biha tikber b'mod holistiku fis-servizz tiegħek lejn l-oħrajn. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ħlesina u qafmana. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu s-saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna, għalik isma' talb tagħna Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infen. Kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. L-ewwel misteru tal-ferħ, meta l-Anġel Gabriel ħabbar is-Sidna Marija li kellha tkun Omm Alla. Issierna li inti fis-smawiet tqaddis ismejk tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bl-grazzjom li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bl-grazzom li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa,
u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bil-grazzjom li għal-mulej miegħek, mberkin fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bil-grazzjom li għal-mulej miegħek, mberkin fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzjom li għal-mulej miegħek, mberkin fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bil-grazzjom li għal-mulej miegħek, mberkin fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bil-grazzjom li għal-mulej miegħek, mberkin fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzjom li għal-mulej miegħek, mberkin fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bil-grazzjom li għal-mulej miegħek, mberkin fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzjom li għal-mulej miegħek, mberkin fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik isma talb tagħna Ġesu li twilet għalina li tikuni bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna ħlisna min-nar tal-infen, u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru minn tal-ferħ, meta Sidna Marija marittejna qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-sma u jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikuli tritin kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubitna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħannix fid-diġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bli-grazzjom li għal-mulej miegħek mberkin fost il-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bli-grazzjom li għal-mulej miegħek mberkin fost il-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bli-grazzjom li għal-mulej miegħek mberkin fost il-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bli-grazzjom li għal-mulej miegħek mberkin fost il-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bli-grazzjom li għal-mulej miegħek mberkin fost il-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli-grazzjom li għal-mulej miegħek mberkin fost il-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bli-grazzjom li għal-mulej miegħek mberkin fost il-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bli-grazzjom li għal-mulej miegħek mberkin fost il-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bli-grazzjom li għal-mulej miegħek mberkin fost il-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bli-grazzjom li għal-mulej miegħek mberkin fost il-nisa
u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja Amen. l-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu s-saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urin l-inti omna, għalik isma tal-btana Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħanna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna ħlisna min-nar tal-infen. U l-ġenna l-erwiħ kollha speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru tal-ferħ, meta sidna Ġesu twilet fl-ar ta' Betlehem. Missierna li inti fis-smawiet titqaddis ismek, tiġi saltnatek ikun li trid kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum qatina llum, għaffrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mlija l-mulejmijek imberkindi fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazza mlija l-mulejmijek imberkindi fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazza mlija l-mulejmijek imberkindi fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazza mlija l-mulejmijek imberkindi fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazza mlija l-mulejmijek imberkindi fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazza mlija l-mulejmijek imberkindi fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazza mlija l-mulejmijek imberkindi fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazza mlija l-mulejmijek imberkindi fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazza mlija l-mulejmijek imberkindi fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazza mlija l-mulejmijek imberkindi fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja Amen. l-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu s-saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urin l-inti omna lik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħanna. U Ġesu tiegħi jaħfrinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infen u l-ġenna l-erwiħ kollha speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru tal-ferħ, meta sidna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil-binhom Ġesu fit-tempju. Missierna li inti fis-smawiet titqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid inti kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum qatina llum, għaffrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazza mlija l-mulejmijek imberkindi fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bil-grazza mlija l-mulejmijek imberkindi fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bil-grazza mlija l-mulejmijek imberkindi fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bil-grazza mlija l-mulejmijek imberkindi fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bil-grazza mlija l-mulejmijek imberkindi fost in-nisa
Unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Amen. Marija bil-grazzjom li għal-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzjom li għal-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bil-grazzom li għal-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bil-grazzom li għal-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzom li għal-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria Amen. al-Missir u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma uri li inti omna, għalik isma tal-btana Ġesu li twilet għalina, li tikun bnidem bħanna. U Ġesu tijie jaffrinna d-nubitna, eħlisna minnar tal-infen, u l-ġenna l-erwih kolla speċjal minn daw l-aktar għandhom bżon tal-ħnina tijek. Il-ħames misteru tal-ferħ, meta Sidna Marija u San Ġusep tilfu li l-birom Ġesu fit-tempju. Bissirna li inti fis-smawiti taqdis ismek tiġi saltnatek, ikuli tritin kif fis-semej do fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzjom li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bil-grazzjom li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzjom li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzjom li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bil-grazzjom li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bil-grazzjom li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bil-grazzjom li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Amen. Marija bil-grazzjom li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bil-grazzjom li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzom li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria Amen. al-Missir u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Sultana tal-ħnina ħajja ħlewa u tamatana. Slim għalik lek ngħidu li xaħna trufnatu li teva. Lilek nitnedu aħna nibħu nofu f'dan il-wit ta' dmuħ. Ija mela fuka tatana dawalina u kalajnikek tal-ħnina. Urina wara dan it-trufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuftijek u ħanina u pija u ħelwa u Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa. Missierna li jinti fis-smawiti tqaddis ismek, tiġi saltnatek ikuli tritin kif fis-semej do fl-art.
Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denni. Slima lik Amen. Marija bil-grazzom li għal-mulej miegħek. Mberkin di fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt Gloria tagħna. al-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu s-saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-irwieħ tal-purgatorju, għatijom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. jistriħu fis-slim, Amen. mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ħnina, Kristu ħnina. mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu smana, Kristu ismana. Kristu l-qattal btana, Kristu il-qattal Missier tagħna. eternalla, Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja, Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla, Ħenna lina. Trinità mqazza Alla wieħed, Ħenna lina. imqazza Marija, Itlob għalina. imqazza Alla, Itlob għalina. imqazza xebba ta' ġbejbit, Itlob għalina. Om ta' Kristu, Itlob għalina. Om bil-Knisja, Itlob għalina. Om tal-ħnina, Itlob Om għalina. tal-grazzja Talla, Itlob għalina. Om muxebba, Itlob għalina. Om mit-tama, Itlob għalina. Om li zjed safja, Itlob għalina. Om li zjed nadifa, Itlob għalina. Om bla teba, Itlob għalina. Om li tistoq li mħabba, Itlob għalina. Om tal-aġeb, Itlob għalina. Om tal-parir tajjeb, Itlob għalina. Om ta' minn ħalaqna, Itlob għalina. Om ta' minn salvana, Itlob għalina. xebba kollu kaqal, Itlob għalina. xebba li tistoq kull ima, Itlob għalina. xebba li tistoq fuħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta malla, Itlob għalina. mela tal-dusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħtana, Itlob għalina. amara tal-Ispiritu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tiba, Itlob għalina. gwarda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri tal-lavorju, Itlob għalina. dar ta' deb, Itlob għalina. arka tar-rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. kien tal-mitimbin, Itlob għalina. farax tal-immigranti, Itlob għalina. farax tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnistamna l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rosarju Mqaddis, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja, Affrilna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja, Ħenna lina itlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatilina għaddija tijek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem fis-safa fil-ruħ u l-ġisem biex bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusa mid-dwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int lajnuna tagħna kontra l-ħasen u tnassis tad-demonju. Irasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int laqwa fost il-qtajja tas-sema. Idfa bil-qawwa ta' fil-qieħ tal-infern l-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li l-Alla fdalek lill-ibnu fik Marija għedet il-fiduċja tagħha miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi kun missiera lina l-koll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Tirrokku, Itlob għalina. San Paul Messina, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intkom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina.
nitolbu. U Alla f'dan is-sagrament tal-aġeb ħalejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk inqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Jekk li nħossu fina bla jeda dak repetinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqadsa tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu sagrament tal-artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbiru Malla Marija Santisma, imbirek l-imqadsa Makulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġnu Om, imbirek San Ġusepp Parus tas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.